Merħba ħbieb għal programm ieħor hemm miktub wasalna f'dan il-programm fid-9 kapitlu fl-istudju tagħna tal-ktieb tar-Rivelazzjoni vers. Rajna fl-aħħar kapitlu kif spiċċajnih illi għaddew 4 mis-7 kastigi li ġejjin fuq id-dinja meta taqa' l-kollha tagħna u spiċċajna l-kapitlu billi qed ngħidu l-anġlu qed jgħid ja ħasra u ħasra għal dawk li se jkunu għadhom qed jgħixu meta ser jaqgħu l-aħħar 3 kapitli. Bil-espressjoni ħasra u ħasra nifhmu li l-anġlu qed jitħassar il-dawk illi ser jgħaddu minn dawn 3 kastigi, imma mhux biss. Ejja naħduha bħala twissija ħbib tiegħi. L-anġlu qed iwissina li ħasra għal min ser ikun għadu f'din id-dinja waqt li ħajkun għaw dawn 3 kastigi. U għalhekk irridu nippreparaw ruħna minn issa biex ma naqgħux taħt din il-kollha ninħatfu mal-Knisja meta ssir il-ħatfa tal-Knisja, imma fl-istess ħin ejja ħalli il-messaġġ li qed jgħid l-anġlu huwa għal dawk li għadhom fuq din l-art. Għal dawk li għadhom qed jgħixu hawn importanti li qed ħajjithom lill-Missier. Ħalli ma jkomplux jgħaddu minn din il-kollha, ejja ħalli naraw x'ser jiġri fid-9 kapitlu. Fid-9 kapitlu ħanaraw li dak li ġej issa huma l-aħħar 3 kastigi huma koroħ illix għax huma xi ħaġa demonika. Issa mhumiex sinjali li ħajqgħu mis-sema, ejja ħalli naraw. Bħal dejjem naraw li jkollkom il-Bibja magħkom tajjeb ħalli tkunu tistgħu tagħmlu l-istudju magħna vers. U ħamorru allura kapitlu 9 għandhom minn vers 1 u 2 ħanaqrawhom f'daqqa. U da it-tromba il-5 anġlu u rajt kewba li kienet waqgħet mis-sema fuq l-art u natala l-muftiħ tal-bir blaqieħ. U fetħet il-bir blaqieħ u minn ġo fih telet daħna qisha daħna ta' forġa li ma bħala hekk li biha x-xemx u l-ajru id-dalmu. Mela x'qed naraw hawnhekk, ma ninsewx xedna fl-aħħar programm li ħataqa' kometa fuq id-dinja li ħataqa' fil-baħar u għaldaqstant ser teqret 3/4 tal-ħajja fil-baħar u 3/4 terz, niskuża ruħi, ħataqret terz mill-ħajja fil-baħar u terz anke mill-vapuri tal-merkanzija u tas-sajt. U rajna wkoll li ser taqa' kewba mis-sema u ser taqa' fl-ilma. Issa hawnhekk qed naraw ukoll illi qed taqa' kewba oħra, imma din il-kewba din id-darba mhijiex stilla bħalma rajna f'kapitlu 8. Dana il-kewba aħna nafu li l-Bibja tirreferi ħafna għall-anġli bħala kwiekeb. Tajjeb meta naqraw fuq il-kwiekeb il-Bibja hemm ċertu passaġġi meta tirreferi għalihom bħala l-anġli. U hawnhekk qed naraw anġlu. U mhux anġlu mibgħut minn Alla l-Missier għalkemm daw Alla qed jibgħathom ħaniftehmu ma mhuwiex anġlu li huwa lejn Alla. Infatti il-kelma tgħidilna kewba li kienet waqgħet mis-sema. Li kienet waqgħet mis-sema ma jfissirx li stilla waqgħet fl-art, imma huwa dak li aħna nsejħulu fallen angel. Anġlu li xogħlu kien fis-sema biex jipproteġi lid-dinja mill-attakki tal-għadu, imma għażel li jingħaqad mal-għadu għaldaqstant dawn huma anġli li waqgħu ġew mkeċċija mis-sema. U qed naraw li dana l-anġlu qed jingħatalu muftiħ li jiftaħ il-bir tal-qiegħ. U l-bir tal-qiegħ allura nafu li ser jinżel u jiftaħ xi ħaġa minn ġewwa l-abissi. Mela qed naraw differenti f'dan il-kapitlu issa. F'dan il-kapitlu li qed naraw differenti huwa waqt li l-ewwel 4 kastigi kienu niżlin mis-sema, issa li ħanaraw ser jiġu minn taħt l-art, se jiġu minn ġo l-abiss, ħajġu minn fejn prattikalment ix-xjaten anke magħluqin. Tajjeb msakrin għal dak li kienu għamlu. Ejja ħankomplu naraw. U x'ser jiġri permezz ta' dan l-anġlu qed naraw li permezz ta' dan l-anġlu Alla jippermetti li ser jaqa' dlam fuq id-dinja. L-mument li jiftaħ dan għall-qiegħ tal-bir, dan għall-bir tal-qiegħ, il-mument li jiftaħ toħroġ daħna minnu illi ħatat ix-xemx. U dan huwa sinjal ieħor, dan huma l-messaġġi ħbieb tiegħi li rridu nifhmu meta naqraw il-ktieb tar-Revelazzjoni. Mhux nagħlqu għajnejna u nimmaġinaw kif tista' tkun id-dinja fid-dlam, imma x'inhu l-messaġġ li Alla qed itina.
U permezz ta' dan id-dlam li sar jaqa' fuq id-dinja huwa ċans ieħor li Alla qed itina u Alla qed jurina sabiex nindmu u nduru leħ għall-laqqas għal dawk li ħajkunu għadhom ħajjin waqt dan il-perjodu. Jiġifieri hemm dik id-differenza in-nies Alla qed jidhom isma' għarfu d-differenza mid-dawl li tistgħu tkunu qed tgħixu għad-dlam li qed tisperjenzaw bħalissa. Araw kemm hu kraħ id-dlam, araw fiex tridu tgħixu u allura x'inhu id-dawl li rridu ngħixu fih. U id-dawl huwa ħadd ħlief Jexwa il-Messija. Mingħajru il-ħajja hija mingħajr dawl u nkunu qed ngħixu fid-dlam. Versi 3 u 4 ejja ħankomplu. Min ġoddaħna tferxu ġradijiet fuq l-art u lilhom ingħatat is-seta bħal dik li għandhom l-iskorpjuni tal-art. U wissewhom biex ma jagħmlu ħsara lill-ebda ħaxixa tal-art, lill-ebda ħdura jew siġra. Imma biss lil dawk il-bnedmin li m'għandhomx fuq ġbinhom il-marka tas-siġġiel ta' Alla. Nerġgħu nfakrukom xedna ħbib tiegħi dawk il-144,000 illi ħajkunu immarkati biex jagħmlu x-xogħol ta' missjoni f'din id-dinja anke waqt dan il-perjodu Alla daqshekk ħanin illi ħajħalli grupp ta' nies li huma mmarkati biex xogħolhom biex ma jinqatlux illa li xogħolhom huwa biex min ikun irid idur lejn Alla daw in-nies jistgħu jmexxuh fid-direzzjoni tajba, fit-triq it-tajba. Il-marka fuq ġbinhom nerġa' ngħid dan is-siġil li hija l-marka tal-Alla la ħad tkun xi ċippa, la ħad tkun xi tatu u qas ħad tkun xi injection. Bħalma għedna wkoll fl-aħħar programm daw huma dak li nsejħuhom aħna earmarked. U din hija xi ħaġa li ħanistudjaw ukoll fil-paraxa ta' Xabat li ġej, jiġifieri Jannar 29 ta' Jannar. Din hija xi ħaġa ftit stramba biex nispjegaw ħbib tiegħi. Għaliex normalment il-ġradi jieklu l-ħaxix. U jduru għal-ħaxix tas-siġar u għal-ħaxix tal-art u għal-ħaxix tal-eliqi. Imma daw il-ġradi dawn huma differenti. Dawn huma ġradi li jieħdu gost bid-destrazzjoni u jikkawżaw l-uġieħ. Dak huwa il-gost tagħhom u kontrarju għal dak li normalment jagħmlu qed jiġu ordnati biex il-ħaxix u s-siġar ma jmissuhomx. Diġà rajna tinsewx illi f'Revelazzjoni 8 fil-ktib ta' Revelazzjoni vers 8 kapitlu 8, vers 7, rajna kif il-ħaxix kollu kien ser jiġi maħruq dak li kien qed jiġri fl-ewwel 4 kastigi. Hawnhekk qed nerġgħu naraw li ser ikun hemm reġa' ħaxix, jiġifieri l-ħaxix se jkun reġa' telgħalek qed ngħidu isma' Alla qed jagħti ċans lill-bniedem ta' Alla ma jridx jeqret il-bniedem bil-ġuħ u ħajqridlu l-ħaxix kollu għal dejjem biex joqtlu bil-ġuħ li qed naraw fil-kapitlu Revelazzjoni kapitlu 9 illi se jerġa' jkun hemm il-ħaxix u l-ġradi qed jidhom isma' tmissuhx xogħolkom u li tattakkaw lil nies rażiena. Dak li m'għandhomx is-siġilli fuq moħħhom. Interessanti, nerġa' ngħid se jkunu mmarkati daw in-nies nerġa' ngħid mhux se jkunu mmarkati b'ċippa. Għalfejn nagħmlu del enfasi aħna ta' Malta Messjanika illa għaliex Alla mhux ħajn marka n-nies tiegħu b'xi ċippa jew b'xi tatu jew b'xi injection u lanqas ser jagħmel ix-xitan. Inti immarkat skont il-ħajja li qed tgħix, skont li ma kelma qed tagħmel, inti tixtimxi wara l-liġi tal-Alla jew tixxi ħadd minn dawk li tgħid illum m'għadniex taħta u nistgħu nagħmlu li rridu. Ħankomplu Revelazzjoni 9 vers 5 u 6. Taraw li qed naqrawhom tnejn il-flus mhux biex naġru, imma dak li qed jiġri iż-żewġ tiflus huma marbutin flimkien. Ħankomplu. Revelazzjoni 9 versi 5 u 6 jaqraw hekk. Ordnawlhom iżda mhux li joqtluhom imma li joqogħdu jaħqruhom għal 5 xhur. Moħqrija bħal dik li jġibu l-iskorpjuni fuq il-bnedmin meta jikdmuhom. F'dawk il-jiem, il-bnedmin jibdew ifittxu l-mowt bla ma jsibuha u jixtiequ l-mowt u l-mowt taħrab
minnhom. Mela x'qed naraw hawnhekk? Qed naraw illi xogħolhom dal-ġradi mhumiex li joqtlu lin-nies, imma li jaħqruhom, li jitterturawhom bil-gdim tagħhom. Ħajkun gdim kontinwu ma jaqafx. Huwa kastig illi ħajkun ikraħ ħafna permezz ta' daw il-ġradi. U xi ħaġa interessanti wkoll qed naraw f'dana il-żewġ tifrus huwa illi għal darba oħra qed insibu perjodu ta' żmien. Bħalma rajna pereżempju il-nofsija ta' silenzju li Ġwanni ra fis-sema, issa dal-kastig Alla qed idhom nisma' għal 5 xhur. U jekk il-kelma qed tgħidilna għal 5 xhur, la ħajkun għal 4, waqqas ħajkun għal 6, imma il għaliex 5. U bħalma dejjem ngħidilkom jien, in-numri fil-Bibja kollha għandhom xi sinifikat differenti. Il-numru 5 fil-Bibja ifisser illi xi ħaġa illi mhijiex kompleta. U allura qed nerġgħu naraw illi bdaw il-5 xhur ta' kastigi ta' gdim u tinqis minn daw il-ġradi, Alla qed jgħid nisma' da mhuwiex it-tmiem. Di mhux il-kollha tiegħi finali, di mhux il-kollha tiegħi kollha, għad baqa' x'jaqa', għad baqa' x'jiġi wara dan il-kastig, nafu li baqa' 2 oħra. U allura Alla qed jgħid isma' dal-kastig huwa għal 5 xhur. Għandkom 5 xhur ċans biex tindmu, biex tibdlu ħajjitkom biex terġgħu idduru lejn Alla l-Missier. Dak li qed jgħidilna bdaw il-5 xhur. 5 xhur ta' tertura mill-ġradi u allura nifhmu li ġara darbu huwa l-5 xhur dan mhuwiex l-aħħar ġudizzju, mhuwiex l-aħħar kastig. Dan mhux il-kollha talla kompleta u allura għad hemm iċ-ċans li l-bniedem jindem. Qed naraw ukoll fil-vers kif in-nies anke wara dak kollu li qed jiġri, anke meta qed jesperjenzaw daw l-affarijiet, daw il-kastigi, xorta għandna kif rajna illi mhumiex ser iduru lejn Alla u jippreferu li jiġu maqtula, jippreferu li jmutu imma il-kelma tgħidilna il-mewt ma toħodhomx, tinsawx. Għax ħafna jitfgħu għajnejhom fuq l-affarijiet tal-ġradi u vers 6 ninsewh. Ħanerġu naraw vers 6. F'dawk il-jiem il-bnedmin jibdew ifittxu l-mewt bla ma jsibuha u jixtiequ l-mewt u l-mewt taħrab minnhom. Daqshekk ħad tkun sitwazzjoni kera di tal-ġradi illi n-nies jippreferu jmutu. Imma qed taraw kemm il-bniedem huwa superf, qed taraw kemm il-bniedem qatt ma tgħallem minn dakinhar li Alla taħ il-liġi fuq il-Muntanja Sinaj, il-bniedem dejjem għażel li jikser il-liġi tal-Alla. U hekk se jkun qed jiġru wkoll fl-aħħar żminijiet, meta ġejjin daw il-ġradi, meta ser ngħaddu minn daw il-kastigi, meta ser ngħaddu minn daw il-5 xhur ta' gdim ta' ġradi, in-nies flok iduru lejn Alla, flok jindmu jitolbu maħfra u jażlu li jimxu warah jippreferu li jmutu. Imma il-mewt ma toħodhomx. U dina xi ħaġa li diġà rajniha anke fil-Ktieb ta' Ġeremija. Ktieb ta' Ġeremija kapitlu 8 vers 3 fejn jgħid hekk ara. Imbagħad jippreferu l-mewt mill-ħajja, in-nies li jibqgħu ħajjin minn dan in-nisel ħażin fil-pajjiżi kollha, kull fejn qatt inxerridhom oraklu tal-Mulej tal-Eżerċiti. Mela li hawnhekk qed naraw Alla qed ikellem il-Ġeremija x'għandu xi jgħid u Ġeremija qed jgħidulhom isma' ġej żmien fejn Alla mhux se jħallikom fl-art imweda x'mintomx timxu sewwa qed tadoraw Alla tfolos, ħajferrixkom mad-dinja kollha u wara li jferrixkom mad-dinja kollha meta teqbgħu intom ma tindmux ħanibda nibgħat il-kastigi qed jgħid Alla u meta ħanibda nibgħat il-kastigi intom xorta ma tindmux. U l-vers spiċċa ta' Ġeremija oraklu tal-Mulej tal-Eżerċiti. Dina hija interessanti ħbib tiegħi. Għaliex jekk Alla jitkellem, Alla mhux se jerġa' lura minn kemmtu. Jekk Alla qed jgħid li da se jseħħ, dan ser iseħħ. U f'hawnhekk fejn irdu noqogħdu attenti, ejja ħalli nażlu minn issa li nimxu wara Jaxua il-Messija, nagħtu ħajjitna lil Alla l-Missier, nimxu mal-kelma tiegħu, ħalli ma ngħaddux minn dawn l-esperjenzi daqshekk koroħ.
Dawn huma dawk in-nies illi ma jitolbux. Nies illi ma jfittxux wiċċ-Alla. Imma hawnhekk qed narawhom qed jitolbu biex tiġi l-mowt toħodhom. Mela dawn huma nies illi l-Alla ma jfittxuhx fit-talb, imma issa qed jitolbu li tiġi l-mowt toħodhom. Mela fejn iridu jafu jitolbu, x'qed iżommok biex tibda minn issa tgħix il-ħajja kif suppost u titlob minn issa u tfaħħar lill-Alla l-missier ta' dak li għandek u dak li qed jagħmel miegħek. Ejja nkomplu. Rivelazzjoni kapitlu 9 versi 7 sa 10. Ejja ħanibdew naraw. Is-sura tal-ġradiet tixbaħ lil dawk ta' żwiemel imħejjija għat-taqbida. Għandhom fuq rashom bħal kuruni ishom tad-deb, l-uċuħ tagħhom bħal uċuħ tal-bnedmin, xtuxtithom bħal xuxet in-nisa, sninhom bħal tal-ljuni. Il-qoxra ta' sidira qisha kurazza tal-ħabit u l-ħoss ta' ġwinħajhom tistħajlu ħoss ta' ħafna karrijiet biżwiemen imlebtin għall-gwerra. Kellhom dembhom bħal tal-iskorpjuni, għamla ta' mqas u sewa sew fih kienet is-seta tagħhom li jaħarqu l-bnedmin għal 5 xhur. Is-seta. Min tajlhom din is-seta? Mintom din il-qawwa daw il-ġradi biex jagħmlu dak li qed jgħid il-tip li se jagħmlu. U din is-seta kollha tajilhom Alla il-Missier. Tinsewx dak li qed jiġri għedna qed jiġri quddiem it-tron il-ġimgħa l-oħra fl-aħħar programm. Jiġifieri dak li qed naraw jiġri qed jiġri bil-permess tal-Alla, Alla bil-konsens tal-Alla, Alla qed jippermettih. Huwa Alla li qed jibaddaw l-affarijiet biex il-poplu jindem minn ħtijietu. Imma nerġgħu naqraw, jekk intom indunajtu, nerġgħu naqraw għal 5 xhur. U nerġa' ngħid, dan ifisser għal 5 xhur ifisser li dak li qed jiġri mhux erda totali imma sejħa l-indiema. Meta ngħidu Alla qed jibgħat dal-kastigi ma jfissirx li Alla huwa kattiv bibtiegħed. Hawnhekk Alla qed jagħmel dak li wiegħed. Alla dejjem wiegħed illi jħossib il-Knisja tiegħu. U għalhekk importanti li aħna nkunu tiegħu. Alla nerġa' ngħid mhux kattiv, tant mhux kattiv illi anki b'daw il-kastigi qed naraw jagħti ċans. Ma nistax nifhem xi jżommok milli tindem u tagħti ħajtik lil mulej jekk inti tkun qed tgħix 5 snin attakkat minn daw il-ġradi. U x'qed naraw? Qed naraw pereżempju iż-żwiemel, ishom żwiemel imħejjijin għat-taqbida jgħidilna l-versaw. Armati sewdaw, lesti biex joħorġu jiġġieldu, għandhom fuq rashom bħal kuruni, qishom tad-deb. Li tfisser seta, tinsiex meta inti għandek kuruna fuq rasek, ifisser li għandek ċertu seta. Din is-seta li qed naraw. Illi ser ikollhom biex ikunu jistaw jattakkaw lill-bnedmin li jkunu qed jgħixu f'dak il-perjodu. Revelazzjoni 21 vers 11. Fuqhom kellhom bħala sultan tagħhom l-anġlu tal-bir tal-qiegħ li jismu bil-ludi huwa Abaddon u bil-Grik Apollyon. Mela interessanti, araw x'qed jgħid il-vers. Għandhom sultan fuqhom. Mela tgħid li inti il-ġradi għandhom islaten. Żommu f'moħħkom ħabib tiegħi illi dawn mhumiex sempliċement insetti, dawn huma xi ħaġa aljena. Meta ngħid aljena, aħna bl-aljeni nifhmu xi kreaturi minn barra l-ispazju. Dawn huma aljeni, mhumiex minn barra l-ispazju, imma huma ġejjin mill-abiss mill-qiegħ tal-bir. Mhumiex xi ħaġa li naraw fid-dinja, mhumiex xi ħaġa li aħna imdorrijin bihom, huma xi ħaġa aljena. Nerġa' ngħid, mhux mill-ispazju imma din id-darba mill-qiegħ minn qiegħ l-infern. Interessanti
ħafna u allura qed jgħidilna li għandhom sultan illi huwa l-anġlu tal-bir tal-qiegħ. Issa l-anġlu tal-bir tal-qiegħ nerġa' ngħid jista' ikun jew dak l-anġlu li fetaħ dana il-bir biex setgħu joħorġu, jew inkella qed jirreferi żgur li qed jirreferi għal Satana meta naraw l-ismijiet ta' Abaddon u Apollyon u allura jista' jkun illi ħareġ magħhom biex jagħmel dan attakk. Revelazzjoni 21 vers 12. Il-ħasra tal-ewwel għaddiet. Ara ġejjin tnejn oħra warajha. Mela qed jgħidilna l-anġlu dik hija l-ewwel hija ħasra. Imsiken dawk in-nies li ħajaddu minn dan il-kastik. 5 xhur ta' tortura, 5 xhur ta' tingiż, 5 xhur ta' qdim minn miljuni ta' ġradi mad-dinja kollha. Imma qed jgħidilna ara it-tnejn l-oħra ġejjin u innotaw li permezz ta' dan il-kastig qed naraw kemm Alla huwa qaddis u ma jittollerax id-dnub b'tejta. Dan huwa kollu r-riżultat għax il-bniedem qed jażel id-dnub. Alla da sekku qaddis illi jrid jeqret id-dnub minn din id-dinja u ma ninsawx dejjem tgħidilna l-kelma Alla jixtieq. U nagħmel enfasi. Alla jixtieq li kulħadd isalva, ma jfissirx li kulħadd se isalva. Qed naraw hawnhekk nies jgħaddu minn dal-esperjenzi u xorta qed jitolbu li jaqgħu fuqha mill-muntanji, xorta qed jitolbu li jintradmu bil-ġebel, xorta qed jitolbu li jmutu, minflok jintmu jduru lejn Alla l-Missier. U għalhekk qed jaqgħu dawn il-kastigi għax Alla ma jittollerax id-dnub. U da nitkellmu fuq aktar il-qudiem meta naslu f'kapitli oħrajn. Revelazzjoni 9 versi 13 sa 15. Is-sitt anġlu daq it-tromba u mill-erba' il-kejjen tal-artar tad-deb ta' quddiem Alla smajt leħen jgħid lis-sitt anġlu li kellu tromba. Mur ħoll l-erba' anġli li hemm marbutin fix-xmara l-kbira tal-Awfrat. U nħallu 4 anġli li kienu mħejjija għas-sija u l-jum u x-xahar u s-sena biex joqtlu wieħed minn kull 3 fost il-bnedmin. Mela, xi ħaġa li rridu ninnutaw hija kif Alla qiegħed fil-kontroll ta' dak kollu li qed jiġri. Kif nafu li Alla qiegħed fil-kontroll ta' dak li qed jiġri? Illa għaliex vers 15 qed jgħidilna li l-4 anġli li nħallu kienu mħejjija, kienu marbutin sakemm tasal il-ġurnata tagħhom. U l-ġurnata tagħhom hija di, is-sija, il-jum, ix-xahar u s-sena. Issa waslet, mela dana jurina li Alla qed fil-kontroll ta' dak li qed jiġri u daw ħajinħallu meta jidhirlu meta huwa il-ħin li suppost jinħallu. La jinħallu qabel u għal-qasser jinħallu wara. Mela tinsewx s'issa kemm qed naraw ġejjin kastigi u b'daw il-kastigi ħafna nies qed imutu. Mhuwiex biżżejjed. Mhux biżżejjed qed jgħidilna li daw l-4 anġli li ħajinħallu minn max-xamara Awfrat ser joqtlu ħafna nies. Aw allura issa rridu nifhmu illi meta niġu għal dak li jgħid Alla aħna ma nistgħu nagħmlu xejn biex inbidlu il-wedi u l-istruzzjonijiet tiegħu. Jekk Alla ta' istruzzjonijiet biex jinnaf daw l-4 anġli jinħallu, ser jinħallu fis-sija, fil-ġurnata, fix-xahar, fis-sena tagħhom. Xejn ma se jbiddel ħsieb Alla. Dana jurina naqpa' ngħid l-importanza ta' kemm Alla qiegħed fil-kontroll. Aħna ma nistgħux naqbdu l-Alla u npoġġuh ġo kaxxa u meta għandna bżonnu niftħuha biex jaġixxi favur tagħna, l-affarijiet ma timxix hekk. Alla jaf kollox mill-bidu sa tmiem, Alla jaf kollox ser jiġri meta u fix ħin. U aħna ma nistgħu nagħmlu xejn biex inbidlu dik is-sitwazzjoni. Dawn l-affarijiet li qed naraw iseħħu qed jiġru sabiex jiġbed l-attenzjoni tagħna.
Mela x'nerġa' ngħid, jekk ma' kull kastig ser ikun hemm grupp ta' nies li jindmu, ma jfissirx li l-kastiga jifqu. Xorta ħajġust il-kastigu l-oħra, jekk ma t-tieni kastig, grupp ieħor ta' nies ukoll jindem u jitaħajtu għal-Alla l-missier, xorta ħajġu l-5 kastigi li jkun fadal, illa li xax kollox jiġi fil-ħin tiegħu, fis-sija tiegħu. Mhux biss fis-sena, mhux biss fix-xahar, mhux biss fil-ġurnata, imma anke fis-sija li suppost isaħħu. U allura ninnutaw kif aktar mal-bnedmin qed jiġu kontra, aktar mal-bnedmin qegħdin jirrebellaw kontra Alla, aktar qed jikbru u qed jintensifikaw il-kastigi li Alla qed jibgħat fuq id-dinja. Mhux tal-li ma waqafhomx, tal-li ħajintensifikaw, ħajsiru iktar ibsa għall-bniedem biex jgħaddi minnhom. Biss m'għandniex skuża ħbib tiegħi. Dan huwa xi ħaġa li Alla għalilna eluf ta' snin ilu jekk intom taqraw il-ktieb ta' Deuteronomju kapitlu 30 vers 15 x'jgħidilna Alla fih. Jgħidilna hekk Alla. Alla jiena llum għadlek quddiemek il-ħajja u l-ġid, il-mewt u id-deni. Dan kollu li qed naraw jiġri huwa r-riżultat li l-bniedem għażel il-mewt u mhux il-ħajja. Il-bniedem għażel id-deni u mhux il-ġid. Il-bniedem għażel li jwarrab il-barkiet li hemm marbutin mal-wedijiet ta' Alla. Jew inkella bħalma naraw illum ħafna dawk il-wedijiet jagħmluhom affarijiet materjali. Alla ma jinteressax mill-materjal, Alla jinteressax mill-ispirtu tagħna, x'nemmnux ma nemmnux. U jekk hemm xi ħaġa li Alla ħajbarikna fiha hija fl-ispiritualità tagħna. Ma jfissirx li għax inti sinjur inti mbierek. Nafu ħafna nisma' dwar id-dinja li huma miljonarji kif għamlu flus billi serqu. Allura dawn idulhom imberkin għax għandhom il-flus. Alla ma jinteressax mill-flus, ma jinteressax mill-viler, ma jinteressax ikollok xi jien naf Land Cruiser 4x4 bis-seats tal-ġilda bojot. Alla ma jinteressax minn dawn l-affarijiet. Alla jinteressax minn ruħna. Ejja ħankomplu. Imma qed naraw li daw l-4 anġli se jinħallu u xogħolhom huwa li jagħmlu diżastru rajna diġà biex joqtlu wieħed minn kull 3 minn fost il-bnedmin. Wieħed minn kull 3 minn dak li ħajkun fadal ara kemm se jkomplu jonqsu n-nies. Revelazzjoni 9 vers 16. L-eżerċitu tal-ġellieda kien jgħod 200 miljun kif smajt min jgħid. U innotaw l-qawwa ta' dan il-kastik li qed irid jiġi 200 miljun. Issa, f'dan il-każ 200 miljun mhux bil-fors litteralment. Din tista' tfisser forza kbira, armata ta' ammont kbir, immexxija minn xjaten sabiex jeqirdu issa wieħed minn kull 3 li għadhom ħajjin. Dik l-armata li qed jitkellem fuqha, daw l-4 anġli nħallu u ġabu armata qawwija magħhom sabiex ikun jistgħu jwettqu x-xogħol li ġew qabla jagħmlu biex joqtlu wieħed minn kull 3. U nerġa' ngħid, dal-affarijiet aħna nafuhom forsi naqrawhom mill-Vanġelu imma ma nifhmux eżattament x'qed ngħidu illa li forsi ma nkunux studjajna dal-affarijiet. Araw Jaxxua stess x'qalilna f'Mattew 24. Mattew 24 vers 22. U kieku dawk il-jiem ma tqaslux, l-ebna bniedem ma kien isalva. Iżda minħabba l-maħturin dawk il-jiem tqaslu. Il-weda tinsewx, il-weda mal-144,000 illi ma jiġux maqtula Alla se iżomma. U biex iżomma ħajkollu jiġi Jaxxua biex waqqaf dak li qed isir fid-dinja. Kieku hu ma jiġix ma kien jeqpa' ħadd ħaj. Għaż daw li huma maħturin. Imma minħabba dawk li huma maħturin, minħabba dawk li huma separati biex jagħmlu dan ix-xogħol, ser jiġi Jaxxua. U jwaqqaf dan il-ħerba kollha. Imma immaġinaw x'ser ikun hawn. Ejja ħankomplu.
Rivelazzjoni 9 ħanaqraw minn versi 17 sa 21. Nerġa' ngħidilkom qed naqraw din id-darba għalkemm qed nistudjaw vers, ma mhux naqrawhom vers. Dan huma chunks il għaliex irridu nagħmlu l-argument, irid jagħmel is-sens. U biex nagħmlu sens fl-argument irridu naqraw il-flus kollha f'daqqa. Minn vers 17 sa vers 21. Fid-dera li kelli, iż-żwiemel u r-rikkieba tagħhom rajthom hekk. Il-kurazzi tagħhom kienu mill-lewn in-nar u l-ġjaċint u l-kubrit. Tagħhom kienu mill-lewn in-nar u l-ġjaċint. L-irjus ta' żwiemel kienu qishom irjus tal-jum. Immaġinaw, ħbib tiegħi, provaw immaġinaw dak li qed niddiskrivu. Nar, duħħan u kubrit li kien ħarġin minn fommhom. B'dawn it-tlet flaġelli, ġifieri, in-nar u d-duħħan u l-kubrit li kienu ħarġin minn fommhom inqered bniedem minn kull tlieta. Għax il-qawwa ta' żwiemel kienet tinsab f'fommhom u f'dembhom. Għax dembhom kien qisu serb bir-ras u bih bdew jagħmlu l-ħsara. U l-bqija tal-bnedmin li ma nqerdux f'dan il-flaġelli ma reġgħux lura mill-emejjel ta' jdejhom u anqas ma wafqu, isma'wa dik hemm importanti ħbib tiegħi, u anqas ma wafqu milli jinxteħtu quddiem idoli u demonji niskuża ruħi, ma wafqux milli jinxteħtu jqimu id-demonji u idoli tad-deb u tal-fidda, tal-bronz, tal-ġebel u tal-injam. La jistgħu jaraw, la jistgħu jisimgħu, la jistgħu jimxu, lanqas ma nidmu mill-qtil u mis-seħer u miż-żina u mis-serq tagħhom. Kemm ħaddum ma titgħallem ja poplu. Qed taraw illi anki f'din il-qerda issa f'dan as-sitt kastik. Erda kbira li ġej fuq id-dinja. In-nies xorta ma wafqux jimmorru joqgħdu jerfgħu l-istatwi u jduru miegħhom fil-pjazzas u fit-toroq tal-blibliet u l-villaġġi tagħhom. Xorta wara din l-erda d-diżastru kollha. Xorta wara dak kollu li Alla qed jagħmel biex jiġbdilna l-attenzjoni. In-nies ma jridux jafu, ma jridux jisimgħu. U jridu jiqpaw imorru wara l-idoli tagħhom. U idoli tagħhom mhuwiex bil-fors tad-deb u tal-fidda bħalma qed jgħidawha, ħafna l-idoli tagħhom huma nies. Ma jinteressanix inti milli qed tgħid jiena wara dak, il-dak irid nisma'. Le, isma' x'qed tgħid il-kelma t'Alla. Għax fil-kelma t'Alla hemm il-verità. Imma jekk intu ngħidu meta ddiskrivejna l-ewwel ġiex tifrus huma labsin mod li jissimbolizzaw biża'. Jissimbolizzaw destruzzjoni. Għaliex għax huma assoċjati ma' xjaten. Daw kienu marbutin, daw l-erba' anġli kienu marbutin mal-ixmara u frat, la kienu marbutin ma fissirx li kienu anġli tajbin, żgur kieku ma kienx ikollhom għalfejn kienu marbutin, kienu marbutin biex il-ħsara li jridu jagħmlu ma setgħux jagħmluha qabel jiġi ħinhom. Ma dawn huma xjaten li se jġibu erda kbira fuq din id-dinja. U ejja naraw f'dawn it-tlet tifrus x'qed jgħidu. Qed naraw li l-bnedmin xorta mhumiex jindmu. Nerġa' ngħid tara. Ma wafqux milli jixteħtu quddiem id-demonji u l-idoli tad-deb u tal-fidda, tal-bronz, tal-ġebel u tal-injam u li la jistgħu jaraw, la jistgħu jisimgħu u lanqas jimxu. Lanqas ma nidmu mill-qtil u mis-seħer u miż-żina u mis-serq tagħhom. Meta ser jinduna il-bniedem li dawn il-ħafna statwi u idoli umani li ħafna jaduraw huma xjaten. Inti għandek nies illi idaħlu dal-affarijiet ġo djarhom. Allat foloz, allat pagani, statwi li disgrazzjament nafu li anke Pawlu stess għalinna li warahom daw hemm ħafna xjaten wara daw l-idoli. Meta inti qed iddaħħal dal-affarijiet f'darek x'qed iddaħħal xjaten. Dak li tkun qed tagħmel. Imma allura l-mistoqsija di meta il-bniedem verament ser jindem u jdur lejn Alla ħaj.
Għaliex għax anke meta nisla din il-kollha fuq din l-art qed naraw in-nies xorta jażlu li jibqgħu jgħixu fin-nub. Imma meta ser jindem il-bniedem? Għaliex ma jridux jindmu? Xi jġib l-indiema? Xi jwassal il-bniedem sabiex jindem u jbiddel ħajtu u jaċċetta lil Alla? Ir-risposta ta' dik il-mistoqsija hija li meta narfu it-tjieba tal-Alla. Meta narfu t-tjieba tal-Alla, meta narfu li Alla huwa twajjeb, meta narfu li Alla huwa ħanin u li nistgħu nersqu lejh u nitolbuh maħfra, hemmhekk tibda l-indiema tagħna. Jekk inti m'intix ħataraf Alla minhom, ma tista' qatt tasal biex tindem. Imma biex taraf Alla minhom, tittaqra l-kelma tiegħu. Illa li permezz ta' dan il-ktieb Alla jkellimna. Ħafna jgħidux li Alla ma jkellimniex. Iftaħ il-kelma tal-Alla, ibda ara, ħatara kif ikellmek. U hemmhekk tista' tibda l-indiema tiegħek. Fil-fatt qed narawha u xi ħaġa li diġà referejna għaliha qed naraw li n-nies ser jagħmlu bħalma kien għamel Farawn meta fil-ktib tal-Esodu waqgħu il-kastigi. Baqa' iwebbes qalbu kontra Alla u dak li ser jagħmlu dawn in-nies. U għalhekk il-bżonn li aħna nitolbu sabiex inkunu kapaċi nradbu qalbna ħbib tiegħi. Fin-natura aħna rasna jibsa, anke Mosè qallu lil Alla. Għallu dal-poplu rasu jibsa u jisqa. Raw mirakli kbar, raw x'għamel magħhom Alla u xorta ġew kontra Mosè, u la ġew kontra Mosè ġew kontra Alla. Meta l-bniedem ħajrattab qalbu, meta ħajkun kapaċi l-bniedem jaraf li Alla huwa ħanin u twajjeb u jdur lejh għall-maħfra u għall-indiema. U huwa biss meta narfu kemm hu twajjeb u ħanin Alla u li les li jaħfrilna illi aħna nistgħu niġu qudiemu. U hemmhekk jista' jisma' talbna Alla l-Missier, meta jara l-indiema verament fuq qalbna. U dan biss jista' jħallisna minn dak kollu li ġej fuq din id-dinja skont ma hu miktub f'dan il-ktieb, speċjalment f'daw il-ġiex paragrafi, daw iż-żewġ kapitli li qrajna, kapitlu 8 u kapitlu 9, fejn niżla l-kollha tal-Alla. Ma sissa għadna wasalna biss 6 kastigi, baqa' is-seba' wieħed. U allura llum f'dan il-programm ħanifqu hawnhekk inkomplu darb'oħra nitkellmu issa fuq kapitlu 10 sakemm nerġgħu niltaqgħu bħal dejjem ħbieb tiegħi f'isem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom u bħalma dejjem ngħidilkom qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem, oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Insellmilkom.